Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco ikkontradixxa dak li qal il-Kap tal-Partit Nazzjonalista meta it-tnejn ta' xifem li taħażla bejn li jirreżenja mill-kariga tiegħu jew li jieqaf iservi ta' konsulent legali ta' DB Group. Kien meta mistoqsi mill-ġurnalisti quddiem il-Parlament li Simon Busuttil qal li ta' ultimatum il-De Marco dwar din nażla. Trid it-tweġiba? Il-mument illi aħna iddeċidejna li mmorru għand l-Awditur Ġenerali, ovvjament Mario De Marco jiena tlabtu illi jiddeċiedi. Iżda mal-Mod Today De Marco tkellem fuq linja differenti biex fl-aħħar jiem Simon Busuttil spiċċa mhux biss imgiddeb għal iktar minn darba minn DB Group iżda wkoll mill-Viċi Kap tiegħu. Jien nista' nikkonferma illi la kien hemm laqa u lanqas talba. Fil-fatt kont jiena illi informajt lil Simon li d-ditta legali tiegħi kienet lesta iċċedi x-xogħol tagħha brabta mal-proġett jekk kien hemm xi konflitt jew qed toħloq problema għalih jew għall-partit, iddikjara De Marco. Mario De Marco konferma wkoll li Simon Busuttil kien ilu jaf bis-sem tad-ditta legali tiegħu fuq il-proġetti li se jsir fis-sit tal-ITS b'investiment ta' 300 miljun euro. Saħansitra qal li meta l-proġett kien diskuss internament fil-partit u ma ħax sem biex id-diskussjoni tkun mill-aktar ħilsa. De Marco żvela li ma attendix lanqas il-laqa fejn Silvio De Bono tad-DB Group ippreżenta il-proġett lil Simon Busuttil. Bekk illum kien ikkonfermat iktar minn qatt qabel kif Simon Busuttil kien ilu jaf bis-sem ta' Mario De Marco bħala konsulent ta' DB Group. Dan anke jekk il-konflitt ta' interess beda jissemmih biss wara li ħarġet l-inkjesta ta' Capital One fejn intqal li ma setax ikun esklus l-investigazzjoni dwar ħasir ta' flus setgħu ġejjin mid-droga twaqfet għaliex tfaċċa isem Beppe Fenekadami, il-Viċi Kap ieħor. Min hemm bdiet il-pressjoni fuq De Marco, iżda eventwalment il-każ kollu dar fuq Simon Busuttil għaliex inkixfet l-iskema pagi PN li ħoloq hu biex jitħallsu uffiċjali għolja tal-Partit Nazzjonalista.